Kien għal-ħabta tas-7 ta' dalgħodu meta ġuvni ta' 19-il sena mill-Kalkara tilef il-kontroll tal-karozza Toyota Corolla u baqa' dieħel ġol ħajt tal-mina ta' triq reġjonali fil-parti li minn paċi fil-tagħti għall-imsida. Kawżata l-impatt il-vettura ġarbet ħsarat estensivi fejn kellhom jissejħu membri tal-Protezzjoni Ċivili biex ikun jista' jinħareġ iż-żagħżugħ. Ambulanza li waslet fuq il-post ħadet minnu fih liż-żagħżugħ l-Isptar Mater Dei fejn kien iċ-ċertifikat li jinsab fil-periklu tal-mewt. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat Dorin Clark li ħatret diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta. U dan l-inċident seħħ ftit sigħat wara inċident ieħor ta' traffiku fit-toroq Maltin għal-ħabta tas-satej tal-ħadd filgħodu. Żagħżugħ ta' 21 sena mill-imqabba kien qed isuq karozza Fiat Punto meta baqa' dieħel f'ħajt fit-triq ta' Ħalfaruġ quddiem il-Lufthansa Technik wara li tilef il-kontroll. Iż-żagħżugħ ittieħed minnu fih l-Isptar Mater Dei fejn kien iċ-ċertifikati li sofra minn ġrieħi gravi u jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-Maġistrat tal-Asta f'dan il-każ Edwina Grima ħatret diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta. Fiż-żewġ każijiet it-toroq fejn seħħew l-inċidenti kellhom jagħmlu xi ħin magħluqa traffiku.